Simpatiċi, sitcom li bdiet fl-1999, eżattament f'Ottubru ta' dik is-sena. Illum, tant snin wara, Simpatiċi għada sitcom popolari. Għalfej segwi Simpatiċi. Għax l-għat għamatturi tajbin. U t-tini nidħol ta' program. Illi r-realtà tal-ħajja ta' kull-jum. Nistgħu maħal kollu u minn fudus sa' fil-għaxija. U għandek il-veru atturi bellezza. Program tal-familja, affarijiet li ġifieri li jiġru fil-familja, le? Għax inħobbu, beda mill-bidu vordiri dan u għaġobni ħafna u nibqa' naraħ. Komedi ħelwa ħafna u tal-familja jien niftakar anke l-mamma qabel midet. Kontu żommu la kumpanija. Għax naraħ tal-familja, familja hekk veru joġobni. Ismu miegħu umoristiku u issa l-ħajja reali u ta' ċertu familji. Għax jirrilassani, ma tiġ toqgħod taħseb iżommok relaxed u fih storja sabiħa. Għal-familja kollha u jieħdu pjaċir anke tfal jaraw u tgħaddi sija ta' kumpanija u għalina. Għax fih dejjem fih talima. Huwa programm għall-familja u dejjem xi episodji ġodda. Għax jogħġobni ħafna u jogħġob it-tfal ukoll u jħobbuh ħafna. Għax nħobb pjaċiru, nitħax erba' daħqiet kellek in-nervi tneħħuhomna. Daħqek u ekku fih storja. Fis-sħin tgħid flaġija u ġurnata xogħol u hekk tgħid ħanet daħqa u xi ġurnata jibsa. U interessanti ħafna u tal-familja u programm li jżomm il-familja. Għax jogħġobni u relaxation, ġifieri naqgħod bil-qiegħda u nara. Qed mill-programmi komodiċi li għandna f'Malta u sabiħ ħafna, jogħġobna ħafna u dejjem naraw anke repetizzjoni, kull darba naraw. Programm ta' divertiment, programm tal-familja, għand it-tifla fissada, anzi. Programm adatta tal-familja, jiġifieri l-affarijiet li jiġru ta' kuljum u nieħdu pjaċir naraw u karattri simpatiċi, ovvja. Imma x'inhu s-sigriet ta' das-suċċess? Mela naħseb il-suċċess ta' Simpatiċi huwa suċċess għaliex il-familja Maltija dejjem rat li il-familja Simpatiċi jisa l-familja tagħhom. Il-fatt li jisu minn episodju ieħor ma jkomplix, isek ma se toqgħod tistenna minn ġimgħa l-ġimgħa x'ħajġri u hekk forsi mmissja xi ġimgħa il-ġimgħa ta' wara qed timmissja xi ħaġa. Simpatiċi insertajtu hemmhekk jew ta' fil-ġurnata tiegħu, rajt storja ta' 3 kwarti ħadd gost tara ma għadx taħseb fuqha. U divertej. Il-kunċett ta' familja. Il-kunċett ta' familja l-fatt li kull episodju n-nies dejjem jitqu dejjem storja differenti, mhijiex teleserje l-fej storja skompli moħra jew episodju jkompli ma ieħor ġifieri. Naħseb li n-nies dik li jridu xi ħaġa komika. Li jitratta fuq familja u din il-familja kulħadd seta' jassoċja ruħu magħha għax kulħadd jara jew lilu nnifsu jew xi membru minn tal-familja tiegħu, in-nanna speċjalment, kulħadd jassoċja jew jgħidlek isa n-nanna tiegħi. Huwa ħajja ta' familja mhux isa normali Maltija, jiġifieri n-nies jassoċjaw dak li qed jiġri fil-familja ta' Kassar mal-familja tagħhom, man-nanna, mat-tzijiet, il-problemi tal-familja li jiġru minn żmien għal żmien. Huma notfa, m'hemmx esaġerazzjoni, jista' jrom kulħadd, il-karattri huma ta' veru,
Is-sigriet li wara simpatiċi jatta kemm il-darba li naħseb huwa adattat għall-familja kollha barra minn hekk huwa tajjeb. Għażminiet tal-lum, għall-passat u anke għall-futur. Huwa tip ta' serja li taraħ meta taraħ anke kjadu 10 snin minn fuq, is-suġġetti tiegħu huma validi. Fl-1999 l-affarijiet kienu differenti. Anki l-istess atturi kienu differenti, qed tarfuh lil dażżażuh. Ruth, nista' nidħol? Le, mhux nista' stenna ftit. Innibsa? Iva. Mela dieħel. Le, min għandek? Hemm x'inti libsa, dik mhux tal-mami. Iva, fwedni ma tgħidix, u ma tiġinix. Is-soħra x'għad inbiddel. Wow, hekk kif tixraqlek, isek kamtu. Itlaj barra ħallini. Issa ngħid il-mama. Etlek itlaqlek. Hemm x'għamil tiġġab pasta. Aħta se tagħmellek il-mama. Kollu tika fiha. Inħal minn għamlek. Jason, għamil, please, sa nagħmel. Tlaqt il-barra. Jason, sa nagħmel, please. Ġara rom, xejn ma nistudja u ma tibżon il-Jason ħalli jgħidlu. Jason, mur għajdu l-oħtok, għara xi trid. Ma, aħta xi problema għandha Ruth. Ma nafx daqbad tagħmel. Ifi, naħseb illi bħal kull ġuvni ieħor li minn 17-il sena ovvjament jimmatura. Daw kienu differenzi, naħseb ma kienx hemm differenzi drastiċi, ġifieri però anke l-episodji fil-bidu kienu dejjem jaraw minn ħajaqbad, dejjem jisu troublemaker, dejjem jivvinta xi ħaġa, dejjem jagħmel affarijiet ta' tfal speċta. U issa jisu xorta baqa' dak il-karattru ferriħi ċajtir li jħobb inigges. Però mhux illi ħajjagħmel affarijiet u mbagħad forsi daqshekk goffi daqskemm kien jagħmel meta kien żgħir. Skużawni, mesna nwaħħlu no parking sign quddiem il-bib. Tuħux għalih ta' dak iċ-ċajta. Ciao, ciao. Nanna mura raħħa tara kif veru jisu diġi ġam kefna fir-rix. Enze toqgħod jew. Kieku li ngħid dak iġdek lanqas fawissu ma jaqraw minn fuq. Kiesa, u kiesa, ma niflax naglak aktar kiesa, jek nabdek taħt ideja taf kif nigrifulek wiċċek jien. Għazak iġibil dak l-lamtat miegħek? Kom toqgħodu jew. U fl-1999 din li qed naraw ukoll kienet għadha żagħżugħa. Stenna naqra, dal-waqt tista' titfaxxa issa. Ibsa? Iva, nibsa ma Mela kienet? Iva, tista' tgħidlek għalfejn bad qabdet tidħol, ma tiġix ma titfaxxa issa. U iva naf li l-libsa tal-moni, ma tipprova naqra biex nagħlek ma tiġinix. Ħagħajlek ġeż, u jbini ma tgħidilix mami għara. Aħjar tfax naqra l-barra. Ara jiena, kif nidħol fuq is-set ħerwan ju għadda. Jiġifieri naħseb issa jisħed issew il-moment li għażelili li ħanajdlek x'inhiena nħobb. Niċċajta ħafna, jiġifieri mhux inwaqqa kollox għaċ-ċajt, imma nieħu gost li waqt ċena ikun hemm momenti fejn indaħaq il-kulħadd. Jiġifieri simpatika u t-tifla. Ivvinta mhux ma vvintax. Ruth, ċali xejn ma vvinta. Dak purċinellu dublet dak li hu. Ruth, issa da x'għandu x'jaqsam. Għamilli pjaċir, jien tal-aqħal u tindaħalx. Ruth, mhux jaqtaħa ma jendaħax, raġunaw, hi. Xi tirraġuna? Jien ma nafx għalfejn l-inkut fuq biċċa statwa u għax statwa ta' qaddis ta' kieku tiġi f'idejja, daħna nġiba din l-istatwa. Katrin mhix tant żagħżugħa, iżda żagħżugħa fil-qalb. U hija wkoll l-attriċi favorita mal-pubbliku. Għandek xi karattru favorit? Għandi l-xieħa ta' ġovni ħafna. Tan-nanna naħseb. Nanna Nanna. U anka t-tifla fan kbira tan-nanna. Nanna ħelwa ħafna. Nanna ħelwa. Nanna ħelwa ħafna. Nanna Katrin. L-anzjana bħali. Nanna, x'isema bħali? Nanna Katrin. Kollha kemm mamma Katrin. Xi ħaġa fenomenali, dik pers li għandha żmien u nħobb għaxir nara. Katrin. Jien ħobb segwi l-Katarin. Niftakar dak l-episodju meta Buttons kienet edha f'kanistru qed insomma titqabel ma mietet. Qatt ma ninsija dik ix-xena. X'kienet vera kommoventi. Isma' ma jistax ikun inħallu Buttons ħabtina rutina ta' ħajjitna.
Jekk se tibqgħu sejrin dak taf sa nagħmel, sa ngħid il-baba jieħu dant il-vet u jirqadha. Ara ma jfittilkomx ta' jekk għandha tmut ħalwa tmut mewta naturali. Għax nagħmlu ħalwa l-bati? Xidba titbati laqas tiċċalaq meqeda. Lil Katrin iħobba kulħadd. Iżda hija għandha ħabta taqbad mar-raġel ta' binta. Joe Cassar, ir-raġel ta' binta Dora. Kien hemm ħafna momenti, imma ħseb l-iktar moment komiku kien l-episodju tal-Awrat. Meta flok l-Awrat qabad b'għaddas, baqgħet tissemma sal-lum. Abad! Abad! Jina waħda minn dawk. Mux nammetti li tijaj bistajjeb, jekk għandi raġun. U minu, edha qoddim minn edha, jekk naf li għandi raġun, irrit nieħdu. Issa, mbagħad ikun hemm min jgħid, imminti taħseb li dejjem għandek raġun. ċerti affarijiet vera jkolli raġun u jkolli l-provi tar-raġuni. Allura iktar ikolli biex ninsisti li tiegħi huwa tajjeb, nammetti huwa li tiegħi biss ngħid li hu tajjeb. Però kapaċi nieħu kritika, kapaċi naċċetta ċerti affarijiet. Jililek ma ġnabbik iżjed. Naħliflek, Dora, jien ma milċejn. Jien infiċċa ma kollhom kien qatt. Mhux tassew. Wara sa tagħmel. Missek tistħi. Il-koppja Cassar għandhom bintom miż-żewġa. Ruth, li miż-żewġa lil Walter. Ija, kelli episodju sħiħ li ma kelli ġlieħ kun gravata. Ovvjament, mbagħad kulħadd madwar il-familja ġralu xi ħaġa żgur. Kien panik sħiħ. Ħaġa bħal din qatt ma għamilta int. Ħaġa mill-aktar stramba. Ekku, diki, ħaġa mill-aktar stramba. L-uffiċċju għamilna mħatra ta' minn għandu l-ħila jagħmel l-iktar ħaġa stramba. Jiena ddeċidejt li mmur għax-xogħolek. Bla ġlek kun gravata. Kulħadd baqa' bħalqu miftuħ mal-Irani, bħalkom. U l-imħatra rbaħta jien. Weekend għal tnej f'waħda mill-aqwa lukandi li hemm f'Għawdex. Matul iż-żmien, fid-dar tal-familja Cassar twildu żewġ membri ġodda, Maraja u Manuel. Maraja hija bint Joe u Dora. L-aktar episodju li ħadd pjaċir kien x'inkwiet għax fil-familja kien ġara ħafna nkwiet u fl-aħħar dodi salvulin kienu marru ħaduni għall-iskol u ma sabunix. Mara, qed tippanikjaw, dan żgur ċari. Inta jallu rasu. Ittajjarlu xejn, ħamu niftaħ biżejjed kellna nkwiet. Odu għak. Maraja! Mrs. Cassar? Ġara! Għallina trasa u baqt sejra bil-private ma' tfal tijaj. Mrs. Cassar ma sajċ inċempillek għax numru ma kellix. Ma jimportax, ma ġara xejn, l-importanti li dawnek għawija u sħiħa. U Manuel huwa ibn Ruth u Walter. Hemm episodju li ma nseħħax jismu ommi ma għax ċaddaħ meta l-ommi ġibtela toast maħruq u oranges maqtuħ. Kollox ħażin ġibtela l-breakfast u għaddaħ kien. Tax tibta breakfastu. Di suppost scrambled egg. Bajt maffiċ. Proset, toast, jaqsam lek rasek. Da sħum banju jaq. Seta qallu kif jamlu liħor u koll. In-nanna ta' dan Manuel miex biss Dora. Carmen ukoll hija nanna ta' Manuel. Carmen hija om Walter. Li namel bħal missierek. Tarbija ta' twelid se ħodem ġew. Imma Walter, ma tistax tibqa' sejjerek. Tifel ma tistax tagħmlu bozza. Dan illum jew għada se jibda jmur l-iskola, se jiltaqa' ma' tfal oħra. U ċertu mart aħjar jieħdu meta jkunu għadhom żgħar. F'din li qed ngħixu. Fid-dar tal-familja Cassar żgur kulħadd jiftakar lil Angelo? F'Angelo naħseb li l-unika ħaġa li nbidlet kienet li f'ċertu emozzjonijiet immatura, imma forsi għax immatura wkoll attur. Però naħseb bħala s-sitwazzjonijiet ħelwin huma dawk illi fil-verità kienu hemm fl-oriġinal. Sa xbajt nistenna jekk irid imur il-kappilla niżommula u l-pavalju. Med inti
Pavarju. In-nisa tejġer sejjer inċempel, memħat, issa xbajt u ġejt law. Mela mhux kont titħaqant lieni? Nitħaq sabiħ. Nħabba dak il-pavaljon għanna ma għajġ fid-dnub. Dnub? X'id-dnubu da? Li għax sakemm kont qed nistennija ġo xemx qed taħjar immur ġo ħanut li hemm faċċata biex nixtri xi ħaġa x'nixrob u kienu qegħdin jilagħbu l-poker. U tgħidx kemm dew iredu idea biex immur nilab magħhom. Personaġġ li ħasem f'kull episodju iżda qatt ma qal kelma huwa Sant'Antnin. Ħalli xallu xeba li Sant'Antnin ħajfittex jgħaddilu. U kif qatt nistgħu ninsew lil Buttons? Jien ma rridx inġibha lura ma il-papa insista li taraw għall-aħħar darba. Sejra għadwa? Katrin. Inti tkellimniex iżjed? Għadda l-papa se joħodha biex itwa l-injections. X'twejju. Sejja Jason, ara. L-irġiel ma jġibux ruħhom hekk suppost. Illum fil-familja wkoll hemm pett jisimha Dejm. Tiftakru għal il-Lids? Lids kienet il-girlfriend ta' Jason. Millum il-qoddim nibdew niġu flimkien. Veru? Jekk jew bekk issint għandek karozza u fil-għaxija nibdew noħorġu flimkien ukoll. Inti kilt? Jien qatt nistennik u għandi ġuħ. Tismorni xi ħaġa mill-kantin? Le, mhux il-kantin. Għalkemm mhux fil-familja Kassar, ċerti nies ġejjin u sejrin f'did-dar. Ħu minn Charlie pereżempju. Karattru ta' Charlie min jgħidlu jittib ta' dirty old man li mhux miskin ta' diri. Iħobb in-nisa veru. Charlie iħobb ma' hekk huwa iħobb l-affarijiet sbieħ Charlie. Iħobb il-ħajja sabiħa. Għandu naqra background ħadd ma jaf x'inhu għax kien jgħix Londra. Imma insomma raġel sewwa mbagħad. Ġejt għalih? Lisa, ma kontx naf imma lest tafx. Lest minn xixċan? X'ix ġifieri minn xiex. Avolja ma kontx naf bik imma lest biex niġi hux. Inti żgur kafe kont qed tixrob għax ma nafx inti tħawwad. Mhux intet li ġejt għalija. Anki Dodi spiss kien ikun fid-dar tal-familja Kassar? Jobba mhux kejkiet illum. Illum le. That's good. Għassieħbek ma jiflaħx, xelwar minn f'qalbek. X'għandu x'jaqsam? Kelli bżonn noħroġ u ma kellix ċans. Iva, kellek bżonn toħroġ. Ma Walter? Għax rawk tat mellislu iċċu? Immellislu iċċu? Ħint bis-serjetà? Waqt il-filming, mhux dejjem jiġi kollox sew mal-ewwel? Ta' tixtkossi? Dak is-sleeping policeman kien. Illum le. That's good. Forsi għax ma kienx ma' ġoġi. Ma ġoġi. She's thinking of jogging. She's not jogging. Daqqa. Forsi għax ma kienx ma ġoġi. Uncle Joe! Kollu sewzi. Issa ngħidlu ħalli fidi. Le, ma xajt issa ngħidlu, għax kif qalli biex ma ngħidlux. Wari, tajt. Mhux intatlu li kont sejr id-dar għax kien hemm ommok edemmek diġà? Jew ħawattu xi nara xorta waħda. Mbagħad jigwidana hu. Ma naħsibx. Neħħuħ il-dam ix-xena. Sid darbit. Ejja, tlaqna kif għu il-kwit. Indek taħseb Jason. Għax kien konċent. U l-papa iktar ikollu raġun joħodha bi kbira jekk. Tela, bla klim u bla skilim. Bla skilim. Għax jinżventurazzi.
نسيت اللاين. كل بزنس يتحنطرين بalla. Sorry. X'inkwiet, u jisrib hawnhekk waħed. Tlaqna minn Passi. All right, mhux għalfejn tikxef sninek. Hekk xin. Tibdew ġejni wurdin. Sana billek tal-wurdin, aħjar ma t-liġi. Ma tiċċajtux bil-wurdin, għax vera nibża. Il-ġrajiet ta' simpatiċi ma jiġrux biss għand il-familja Kassar, jiġru anki għand il-familja Filletti. Salvu Filletti jiġi ħunna Anna Katrin. Kulħadd qisu kien mill-familja tan-naħa tiegħu iridu jiżżewwiġha. Barra huwa qatt ma riedu, Lenart ġifieri. Dejjem suspetta li l-fatt li ġi lura mill-Amerika da mimli flus, bil-fors li kien involut xi korruzzjoni, xi kriminalità, dal-affarijiet li qatt ma kien veru. Salvini huwa bniedem sempliċi ħafna, jħobb il-paċi, jevita l-inkwiet, jader lil kulħadd, jilqa' ġodaru nies li jtuħ mill-ar, bħal Lenart, bħal Kappillan, jieħu paċenzja b'oħħtu li wkoll dejjem għandha tendenza twaħħal fih ukoll, teqgħu ċerti affarijiet. Żgur, x'issa saru jafu xi sarraf. Aw nara, fl-ewwel faċċata, bir-ritratt kollox. Il-laħwa kemm ġie tajjeb, ej. Ħana. Veru kemm ritratt sabiħ, ej. Qisu ftehim mal-fotografu biex ikun lest joħodlu ritratt malli jaqbad il-ħallib. Sewwejt, tira liħ int. Lieni wkoll tirrispettah lil salvu tagħha? Lieni waħal miegħi tista' tajt u kull fejn kun anke nagħti shows ta' affarijiet oħra jekk ma jgħidulix Lieni u fejn hu Salvinu ma jkunux huma l-udjenza li tieni gost wara kollox għax tinduna kemm hu popolari, simpatiċi u l-karattru tal-Lieni wkoll. Imma kienet tieħu gost kieku tħall tistaqsija kif qed tħossha. U mela jien tabib Lieni. Imbilli ma nsaqsija kif qed tħossha ħatfiq. Ejva ma kienet tajt missier qed juh ħsiebi, irid jarani aħjar, u kienet tħoss aħjar. U insomma qasmarija ta' ma ħadix gost tarani. Ma taċ ħmerijiet daqs kemm timmissjak. Salvu Lieni għandhom lill-lantea. Naħseb jiena li baqgħu semmu lin-nies ukoll meta kelli l-ħarqa u spiċċat niżlit li kont niżgħira. Dak naħseb l-unika episodju li kulħadd jibqa' jsemmili. Taf x'nagħmlu mela dawra Durella! Ejja, dawra Durella, ejja, jisaqbadu jtejsu xin. Dawra Durella, asba zigarelle. Abza zigarella, xof tal-bellus, ċaċa ilu lill-arus. Għalli xtħabba li t-tijalini? Dawra Durella, asba zigarella, xof tal-bellus, ċaċa ilu. Tal-familja Filletti rari jkunu waħedhom, wieħed li spiss iħobb iżurhom huwa l-kappillan, speċjalment fejn l-ikel. Le, l-pressjoni ma tantx tinżillu kappillan. Naħseb iżjed Reġina Profettaru, fimt imma għal skop jagħmel kappillan. Sissat ma ħarġet għal xiex daqshekk wiċċu tost mhux ħanajdlek li mhijiex wiċċu tost il-kappillan. Imma ġejn episodji oħra l qudiem li għal x'inhi r-raġuni li l-kappillan dejjem jittallab minn għandik u minn għand l-oħra. Ek nieħu gost jiena nara l-parruċċjani kuntenti u b'saħħithom. Kun qed insemmuh kappillan. Il-min issemmih lesti xtatih. Allora sa tatuni xi biċċa kejk milli għamilt indodi. U mhux il-kappillan biss iżurhom b'mod regolari? Is-supretendent Lenart Lieni jaqbad u jidħol xi nifettillu. Is-supretendent li suppost ta' assistent kummissarju. Għaxajna tajba kieku. Kemm antipatku. Antipatku fil-xejdulu ta' għax naħseb tifel sew ħafna. Antipatku Lenart, mhux ovvjek antipatku. Lenart antipatku. Anke jien nara antipatku Lenart. Le, jena meta nara simpatiċi, nibda ngħidlek possibbli jien qed nagħmellek il-karattru kemm jien antipatku. N-nisa jgħidu li fit-triq antipatku għandhom raġun għax il-karattru huwa antipatku. Ma naraw għax hawnhekk qasi kelma brodu. Jekk Salvinu ma jiflaħx mhux brodu tajjeb għalih.
Titnamillek xaġa xtiekol salib. Irrit? Da żgur li rrit. U d-dum xa seqbad neħas ħażin bil-fjakkezza li għandi. U mu naħsedek sowa ta' menx jaqbad xi virus u nieħux influenza ħabba tal-vinu. Għax għadet murawdex. U Martu Marija tajċ kemm tieħu paċenzja bih. Il-karattru tiegħi ferm differenti minn dal qed nagħmel bħalissa, għax jiena meta jitilawli. Imma f'dar noqgħod kalma u nieħu paċenzja bih. Għax kollox li jajtu u li taddi tiegħu dejjem. Fis-sodda qiegħda għandha virus fl-istonku. Ejja. Ma allura fil-ċemplu huma. Safejna fi min ikun sikki ċempel. Veru, ma bl-alienazzjoni ħarġit li minn rasi. Trid nagħmilek toast. Le, tagħmilli xi ħammont taħt il-lini. Anki uliedhom Denis u Karl jieħdu paċenzja b'missierhom? Adriana, l-SMS u l-emails, mux l-emails bi forsi s-rispondijom mill-ewel. SMS ovvjament ma tistax fuq il-ħin ta' xogħol. Però Denis tibat messaġġi, emails. Imnalla kien it-siju Salf, veru li hija u missieri jgħidu kontriħ u xi kultant anka jien. Imma it-siju Salf għandu qalbu tajba. Qalbu tajba ngħid? Kelli bżonn kelli t-siju ta' flus bħalu jien, jekk bżonn kont nitarras. Ġan, biex titarras, trid tkun qed toħroġ ma' xi ħadd. Min qaleb jien ma noħroġ. Naħseb qabel Karl kien jilab iżjed ma' tiju Salvu. U issa kontriħ. Qed jisma' minn missieru u kull ma jgħidlu jisu qed isir koppja tiegħu. Kontu fortunati li ġejtu lura qawwijin u sħaħ, Karl. Itgħallem fid-dinja ma tista' tafda lil ħadd. Sewwa jagħmel missieri ma jifdel ħadd. Laqqas lilek. Ma jmissek x'tistħi. Itolbu skuża li tiju Salf. Min barra Leonard, għandna membru ieħor tal-korp tal-pulizija. Min jaf jidraxu wkoll li murant lini kuljum. Naħseb Full Moon. Għalkemm meta filmjajna ġurnata u dex kienet esperjenza u bir-rota motur niftakar, imma naħseb Full Moon kien episodju li ma nistax ninsih. Ma uħat. Kollo sew, itla l-fuq, ħaffef. Jafef, polizija, nizzel basket malar. Ortu pissi borċ. Yes, sir. Rodi, kif ta' Anzi zammet sissa. Ejja, sonib. Ejja. Issa namlek ftit brodu tazz. Tazz. Aħjar nu paċenzja, floqat tistassi. Min ċempel sar? Għajajtek għalek xin. Iwa, bella għar. Id-dini għet Għalek xint. Ma sejt nisimaw għat l-istorbju, jenu. Għafna drabi tajtek għax kun qed tistenna l-okkazjoni biex kun tista' Joe Cassar jaħdem f'uffiċċju fejn jagħmlu l-accounts. Alan ilu kollega ta' Joe fuq ix-xogħol. Fl-opinjoni tiegħi l-iktar xena umoristika li kien hemm simpatiċi naħseb fil-fatt għadha fuq YouTube u għandha l-iktar hits mill-biċċiet li hemm kollha ta' meta fl-antik fis-serja meta konna bdejna hemm biċċa ta' Petra kienet ħassret minn mal-boyfriend tiġi fis-sakra titla' fuq il-mejda tibda tisfen jidħol Joe u s-sur Carlos insomma. La Azzurro, la ġallo u laqqas Bianco xejn ma dal-faqa li għandi l-aħjar dejjem nisfnu. Maħħom jaħdem ukoll Ġanni, il-Purtinar. Da Ġanni donnu ma jieħu parir minn ħadd, ħlif minn missieru. Li raġel kbir, għax dejjem nimxi fuq il-passi tiegħu. Allura fatt li jgħid li raġel kbir u raġel kbir ukoll. Missieri jgħid fid-dar tikmanda l-mara u x-xewqa tar-raġel tiġi wara. Imma mhux sew. Jien qatta xewqa tagħhom. Fil-kastazzija magħhom żammejt. U laqgħet nitkellmu dwar ix-xogħol ta' Joe, ejja niftakru ftit. F'dawk in-nies li ħadmu miegħu fl-modi, bħalma Petra, Guido. Ajruplan. 63,
Aeroplan bit minitri kwejt. Ignorant. Ignorant, dik minitri fija u mandiġ taqsam. Din Lori. Jimmux għax tlift liktar li jiddispjaċini. Imma xint maħallek nix nilabu għal-flus. Kieku tajtu l-flus u lesta daqsek. Mela xirit. Jien nista nobsor. Jien ukoll imur ġurnata rtir maħħa. Intom mek tixtiequ kieku? Tiftakruhom il-Massimo u Leslie. Ġifieri, allura mhux farewell. Għax farewell jagħmluh meta xi ħadd ikun se jitlaq minn xi post, ikun se jsifer jew se jitlaq minn xogħol ngħidu aħna. Għamil sewa qed ngħid, farewell. Da jkun se jitlaq mid-dar tommu biex imur joqgħod x'imkien ieħor. U le, ġan, x'għandu x'jaqsam. U fuq kollox, is-Sur Kallus. ċabdet il-mara. Għada li Sur Kallus. Le, tajjeb. Tkellmu nix qabel si oħra. Naħseb li kifet inġow ma jixtri rigal il-mara l-Mother's Day u għajek dabdu tħalsu ta' Raġel bandera bajda. Missiri jgħid. Missiri jgħid? X'jgħid? Raġel bandera bajda. Għax importanti. Ħafna. Li teġ kam ħatta bi kbira meta Rachel kienet sa tiżżewweġ, u mbagħad meta Jason. Emmi Rachel jisimha? Fil-verità, ma jiduna rup, simpatiċi. U xala lan ġew. Ifimni, aħna. Ħadd gerger ukoll ara fil-każ ma nħu xejn. Owejja kemm toħu għalik. Sa nieklu. Nessju ġew. Għalleda ħabib tijaj tħabbix rasa, jimxi. Għalek suġu. ġan, il-kerba jgmek. Anki jent bħadib laħħaj. Dora wkoll taħdem f'kumpanija tal-moda u magħha għandha lil Joyce. Jien l-iskript nistudjah bl-amment. Ifhem nagħmel nofsija, nistudja, ma daqshekk inħallih fuq il-mejda, waqt innaddaf, kultant inħares linja fejn insija. Ma dak kollu. Hemm minni taf, sħajjitni prinċipessa, ekstmani ta' prinċipessa. Taf kemm kontili ma' nisfen. U x'enerġija għandu bil-kemm sajt il-laħaq miegħu. U kif għat li inti taf, il-veru bniedem ferrieħi. Qed nieħu gost nisimgħek tgħidlek. Biss bħal matlek, tibnix kastelli fl-arja. Is-sit ta' din il-kumpanija huwa s-Sur Tonna. Roni kalm u s-Sur Tonna kalm ukoll, imma naħseb is-Sur Tonna l-iktar li hu kalm. Kemm xi xogħol? Għadni kif ġibt it-telefon. Minn barra? Mill-ħanut tagħna tal-ħamrun. X'ridu? ċemplet Grace, għax sabu xi handbag xi ħadd ħallih warajh. Jafu temunu? Għax ma ċemplu xisidu? Għax ma fitħuh se jġibu ħaw. ċojs, waħda di. Ġara, Sur Tonna. Essek dik bomba. Anki Sunta taħdem hemm f'dal uffiċċju? Mbagħad nikbru. U ngħidu min jaf x'sar minnhom u dawk li konna noħorġu magħhom. U intom hekk kontu ħatamlu, dik il-mara ħażina kienet se tlaqat ma' wieħed minnhom. Id-dar tagħha bil-moħħbi messa tistħi messa ma jkollux naf. U waħda mill-akbar klijenti ta' dil-kumpanija hija Mrs. Asha. U jiena naħseb kull meta kif jismawa titħol. Kif tgħidilhom bonġu. Taqabbiżilhom u jieħdu qata u jmorru jilestu l-kafe, naħseb aħjar jilestu kamomilla, ħajjikkalmaw. Se jkun hemm daqqu sfin. Missi Sasha, ballu tal-karnival, mingħajr daqqu sfin ma jkunx ballu tal-karnival, funeral ikun. Ta' żgur li se jkun hemm u nimmaġina se nieħdu pjaċir. Mela niġi ta'. Fimni x-xogħol tiegħi niltaqa' ma' ħafna nies, allura ikolli feedback minn għandhom, speċi inti dik ta' television illallux differenza jew hekk. Jgħidu li kemm inti differenti, kemm tidor jaħxen jew ngħidejja. Ġifieri dar aħjar. Kemm aħna politi proset. Ma intu kol sejra l-ħasil tas saqaj? Iva, ma nara biss. Kemm għandkom ħwejjeġ sbieħ. Għajdu issa li ma se nipprova. Iżda l-favorit tan-nisa f'dal uffiċċju dejjem kien is-Sur Gatt. Jien niftakar, ma nistax ngħidlek episodju ġifieri konkret, imma jien niftakar ftit snin ilu fl-iskript ġifieri il-karattru tiegħi tas-Sur Gatt kien iħobb iż-żwiemel. U din kienet xi ħaġa inkredibbli ġifieri għax kull min tara fit-triq, speċi iż-żiemel kif inhu, iż-żiemel kif inhu. Jiena naħseb iktar minn episodju dawk l-iskript u dik is-sitwazzjoni iktar li niftakar ġifieri.
نقرا صح نقرا صح. وانت ما تلا شيء كيكو ينقل نايدلا سنين ما كنت عيدلا شيء. خلتني نايدلا. L-atturi jidru fuq it-television, iżda mingħajr in-nies li jkunu wara l-kameras, l-episodji ma jaslux f'darna. Ix-xogħol ta' direttur huwa xogħol li jikkordina prattikament il-xogħol finali. Ġifieri titlowel tagħmel blocking tal-atturi, ittihom il-mood tal-interpretation li hija importanti ħafna għaliex ħafna mill-atturi llum forsi ma jaqrawx l-skript kollu jew inkella mhux għax ma jaqrawx ikunu qraw imma forsi jkunu nesew il-mood li jkun hemm dik ix-xena peress li jkollna schedulings differenti. Hemm ħafna schedules imkissrin għedulhom aħna tifhimni ġifieri daqqa jmissek scene number 1 u mbagħad imissek scene number 10. Mela x'hemm qabel scene number 10. Ma tihom dik il-mood li tkun qabel scene 10 pereżempju. Allora dik hija importanti ħafna li tagħmel ħafna homework qabel u tkun taf x'inhi x-xena. Barra minn hekk imbagħad nieħdu ħsieb il-shots. Ngħidu rajt għandna bżonn 3 shots, 4 shots, 5 shots. Mela, din is-sensiela żied xi ħaġa oħra li x'qed nikteb ukoll. Allura għandi l-scripts, ma meta jaslu l-scripts tal-kittiba l-oħra daw jitlu fil-computer biex ikunu jistgħu jitqasmu x-xeni, jsir il-filming, joħorġu schedules, nagħtu l-partituri lil kulħadd, jekk ikun hemm bżonn xi permessi għal xi filming f'locations oħra, ġibu permessi nsib il-locations, insomma, dak huwa ftit mill-ħafna xogħol li jkun hemm wara l-kwinti. Xogħol li f'Simpatiċi huwa li nħossib il-filming, nifilmja s-sensiela ta' Simpatiċi, l-episodju ħadha ġifieri waqt il-filming ta' Simpatiċi nkun il-kamera person fejn kun qed nifilmja kif ukoll imbagħad wara nħossib li nagħmel l-editing kollu ta' fejn tidħol is-sensiela ta' Simpatiċi. Mela jien responsabbli mir-recording, mis-sound recording ta' Simpatiċi. X-xogħol tiegħi involvi normalment li nkun naf ix-xena u ieħor bejwat u għax tinvolvi biex nkun naf minn se jitkellem biex nikkaverja il-dak il-dialog li jkun ħajsir bil-mike ġifieri u nirrekordja nżomm il-livell tajjeb għal-recording għal-ġol, kamera jew x'medium qed nużaw. Bażikament nieħu dak li jgħidulu logging fit-tape meta jkunu għaddejjin in-numri nieħu il-shots, il-numbers tax-shots. Ġifieri minn x'ħin jgħid action sa x'ħin jgħid cut biex bażikament meta jiġi għall-editing isib iktar faċli u jien nimmarkaru dawk li huma tajbin peress li jkun hemm xi żbalji waqt il-filming u l-editor isib iktar faċli biex jeditja xieħu it-tajbin biss mit-tape kollu biex ma jkollux ħafna taħwit. Jiena nagħmel continuity ta' ħwejjeġ, peress li xena xeni jkompli minn xena l-oħra bess li ma jsirux fl-istess ġurnata nuħsib il-kontinju ta' ħwejjeġ. U peress niffilmjaw b'kamera waħda nieħu ħsieb il-kontinju tal-monitor, ġifieri dak kollu jsir faction waħda, jtisir faction oħra. Bħal per eżempju naf ċaqliqa ta' friskun, tiddejjem issir fl-istess ħin, fl-istess line biex meta jiġu jedditja kun jista' jaqgħad iktar faċilment u naqblu. Mela, xogħol ju li tgħaddilhom il-ħwejġ qabel jibdew il-filming. U nippreparalhom il-ħwejġ li jkunu se jilbsu biex ix-xeni waħda oħra jkunu lesti malaj il-ħwejjeġ se jilbsu. Mela jien nagħmel il-makeup l-atturi kollha. Familja simpatika, sirna familja fl-imkien, cast u crew, trajna xulxin, kważi kull-jum naħdmu. Episodju ta' 45 minuta, dak l-episodju ta' 45 minuta li jidher fuq il-television, oriġinarjament ikun hemm ftit iktar minn satej filmati, ġifieri dawk is-satejn filmati jiġu editjati biex minnhom joħroġ il-45 minuta li jidhru fuq il-television.
imma l-aqwa ingredjent ta' simpatiċi kienu għadhom intom, it-telespettaturi. Taħseb li għandu jkompli simpatiċi? Iva, għax sabiħ, u naħseb sabiħ għal-familja kollha u hekk. Mela m'għandux ikompli, speċjalment fix-xitwa jkun hemm iktar xtara. U jekk twaqfu, kudi tiżbaljaw. Għafna, iwa, mela, ma jgħaf għantanzi, għax vera zabija. Mela ma jkomplix oġġett tajjeb, m'għandux jinqataw. Iva, żgur, anzi programmi jekk misom mhux tal-jkomplu tal-li jiġu kreati oħrajn bħalhom. Joġobni ħafna kieku jkompli jkun aħjar. Iva, anzi jara ma twafqux. Intom stess tixtiequ li simpatiċi jkompli u hekk se jsir. Arawna f'Ottubru. Dritt, u itfassidġek il-barra, hekk! Yes, mem, ma jina ma nistax itfassidri il-barra daqsek. Isma jgħaw ma tiflaħx. M'għandi xejn kunjat. Imma m'intix tara xi ħaġa stramba, eh? Neħħi li dik l-antika li minn hemm ta' kemm hu ikraħ dak imbarazz. Mit, spiċċa. Inħalluh jisriħ fil-paċi. Amen. Jisriħ għamili, timma li ħalna kwiet. 5 days mhux hawn, 5 days fejn naħdem hemmhekk. Għad ninsibu xogħol. Għad nitilfu l-ġob issa. Mrs. Sasha, rajna l-modelli kollha bqajt ma żil xejn. U għax ma nistax niddeċiedi, għax kollha joġbuni. U issa jgħid. Mela, 4 xhur, mela. Tijri żmien, għalmen qedtek, kien nufu jien. Żgur li kont tafu. Imma bid-dera diġà sejtu int. Yes, sir. Imħawwat, għazgu, ara ma jgħidx li ħawwattu jien. Dik ħawditlu moħħu u kull ma għandu ġabitulu ta' fuq isfel. Ħallek minn gost, oqgħod attent. Tajtu disinfettant Rut. Għandu jumejn sejjerek. Jumejn? Kif sa jgħaddu salf? Persuna tista' tkun femminili, kif ukoll maskili. Jidħol minn xi xettiv sajja. Dak ir-rigal li lajt pa, ma tantxu sabiħ. Għajnejk intelligenti, nista naqra il-messaġġ li jurini kemmu ħelu id-destin. Espressjoni ta' moment li tiħodni mal-kurrent. Inħossni aktar żgur mill-futur. Bidejk bidejja itħares f'għajnejk jien. Kif nisema il-qawsalla nizzelena u tamit xisib mal-armonija tal-ħolqin. Inti mħabtek titfadaw, inħoss moħħi ġami xaw. U qalbi tfura li naħseb fik. Namlu ħajjitna u nibnu tamitna fl-imkien. Għal dejjem fl-imkien. Kellimni xejn u għajt li ma tafnix. Jek xi ġurnata ma ssibniex lejali lejk. U bl-onesta nistqar li ħajti dedikajt u mill-kuxjenza dejjem smajt għala nihdejk. Għax qed is-somna ma' quddin is-simpatija illi għandna għal xulxin. Għazak iġibil dak l-lamtat miegħek? Kobż ta' għodu jew. U fl-1999 din li qed naraw ukoll kienet għadha żagħżugħa.
tara jiena kif nidħol fuq is-set ħerwan ju għadda. Jiġifieri naħseb issa jisħed issew il-moment li għażelili li ħanajdlek x'inina nħobb. Niċċajta ħafna, jiġifieri mhux inwaqqa kollox għaċ-ċajt, imma nieħu gost li waqt ċena ikun hemm momenti fejn indaħaq il-kulħadd, jiġifieri simpatika u t-tifla. Ivvinta mhux ma vvintax. Ruth, ċali xejn ma vvinta. Dak Purċinello doblet dak li hu. Ruth, issa da x'għandu x'jaqsam. Għamilli pjaċir, jien talaqħalek u tindaħalx. Ruth, mhux jaqtaħa ma jindaħax, raġunaw hi. ċi tirraġuna? Jien ma nafx għalfejda l-inkut fuq biċċa statwa u għax statwa ta' qaddis ta' kikku tiġi fidejja, daħna nġiba din l-istatwa. Katrin mhix tant żagħżugħa, iżdija żagħżugħa fil-qalb. U hija wkoll l-attriċi favorita mal-pubbliku. Għandek xi karattru favorit? Għandi l-xieħa ta' ġovni ħafna. Tan-nanna naħseb. Nanna u anka t-tifla fan kbira tan-nanna. In-nanna ħelwa ħafna. In-nanna ħelwa ħafna. In-nanna Katrin. L-anzjana bħali. In-nanna x'isema bħali? In-nanna Katrin. Kollha kemm mamma Katrin. Xi ħaġa fenomenali. Dik pers li għandha żmien u nieħu paċir nara. Katrin. Jien ħobb segwi l-Katarin. Niftakar dak l-episodju meta Buttons kienet edha f'kanistru qed insomma titqabel ma mietet. Qatt ma ninsija dik ix-xena. X'kienet vera kommoventi. Isma' ma jistax ikun inħallu Buttons ħabtina rutina ta' ħajjitna. Jekk se tibqgħu sejrin dak taf sa nagħmel, sa ngħid il-papa jieħu dan il-vet u jirqaqadha. Ara ma jfittilkomx ta' jekk għandha tmut ħalluha tmut mewta naturali. Għax nagħmlu ħalwa l-bati? X'itbati laqas tiċċalaq meqeda. Lil Katrin iħobba kulħadd. Iżda hija għandha ħabta taqbad mar-raġel ta' binta. Joe Cassar, ir-raġel ta' binta Dora. Kien hemm ħafna momenti, imma ħseb l-iktar moment komiku kien l-episodju tal-Awrat. Meta flok l-Awrat qabad b'għaddas, baqgħet tissemma sal-lum. Abbat! Abbat! Jina waħda minn dawk. Mux nammetti li tijaj bistajjeb, jekk għandi raġun. U minu, edha qoddim minn edha, jekk naf li għandi raġun, irrit nieħdu. Issa, mbagħad ikun hemm min jgħid, imminti taħseb li dejjem għandek raġun. ċerti affarijiet vera jkolli raġun, u jkolli l-provi tar-raġuni. Allura iktar ikolli biex ninsisti li tijaj u għatajjeb, nammetti li tijaj bisnajt li u tajjeb. Pero kapaċi nieħu kritika, kapaċi naċċetta ċerti affarijiet. Jilli l-ek marġ nabbik iżjed. Naħliflek Dora, jien ma milċejn. Jien nifiċa ma kollhom kien qatt. Mhux tassew. Wara sa tagħmel. Missek tistħi. Il-koppja Cassar għandhom bintom miż-żewġa. Ruth, li miż-żewġa lil Walter. Ija, kelli episodju sħiħ li ma kelli ġlieħ kun gravata. Ovvjament, mbagħad kulħadd madwar il-familja ġralu xi ħaġa żgur. Kien panik sħiħ. Ġab ħadin qatt ma għamilta int. ħaġa mill-aktar stramba. Ekku, diki, ħaġa mill-aktar stramba. L-uffiċċju għamilna mħatra ta' minn għandu l-ħila jagħmel l-iktar ħaġa stramba. Jena deċidejt li mmur għax-xogħlek. Bla ġlek kun gravata. Kulħadd baqa' bħalqu miftuħ mal-Irani, bħalkom. U l-imħatra rbaħta jien. Weekend għal-tnej f'waħda mill-aqwa lukandi li jenfawdex. Matul iż-żmien, fid-dar tal-familja Cassar twildu żewġ membri ġodda, Maraja u Manuel. Maraja hija bint Joe u Dora. L-aktar episodju li ħadd pjaċir kien x'inkwiet għax fil-familja kien ġara ħafna nkwiet u fl-aħħar Dodi Salvulin kienu marru ħaduni għall-iskol u ma sabunix. Mara, qed tippanikja u dan żgur ċari. Inta jallu rasu. Ittajjarlu xejn, ħamun niftaħ jien biżejjed kellna nkwiet. Odu Joe. Maraja! Mrs. Cassar? Ġara! Għallina trasa u baqt sejra bil-private ma' tfal tijaj.
Mrs. Kassar ma sajċ inċempillek għax numru ma kellix. Ma jimportax, ma ġara xejn, l-importanti li dawnek qawwija u sħiħa. U Manuel huwa ibn Ruth u Walter. Hemm episodju li ma nseħħax jismu ommi ma għax ċaddaħ meta l-ommi ġibtela toast maħruq u oranges maqtuħ. Kollox ħażin ġibtela l-breakfast u għaddaħ kien. Tax tibta breakfastu. Di suppost scrambled egg. Bajt maffiċ. Proset toast jaqsam lek rasek. Da sħum banju jaq. Seta qallu kif jagħmlu liħor ukoll. In-nanna ta' dan Manuel mhijiex biss Dora, Carmen ukoll hija n-nanna ta' Manuel. Carmen hija om Walter. Li nagħmel bħal missierek, tarbija ta' twelid se ħodem ġew. Imma Walter, ma tistax tibqa' sejjerek. Tifel ma tistax tagħmlu f'bozza. Dan illum jew għada se jibda jmur l-iskola, se jiltaqa' ma' tfal oħra. U ċertu mart aħjar jieħdu meta jkunu għadhom żgħar. F'din li qed ngħixu. Fid-dar tal-familja Kassar żgur kulħadd jiftakar lil Angelo? F'Angelo naħseb li l-unika ħaġa li nbidlet kienet illi f'ċertu emozzjonijiet immatura, imma forsi għax immatura wkoll attur. Però naħseb bħala s-sitwazzjonijiet ħelwin huma dawk illi fil-verità kienu hemm fl-oriġinal. Sa xbajt nistenna jekk irid imur il-kappilla niżommula u l-pavalju. Mel inti. Il-pavalju. In-nisa tejġer sejjer inċempel, memħat, issa xbajt u ġejt law. Mela ma xkont titħaqant lini? Nitħaq sabiħ. Mħabba dak il-pavalju naqmu għajġ fid-nub. Nup, xidnu fuda? Li għax sakemm kontet nistennija ġo xemx qed taħjar immur ġo ħanut li hemm faċċata biex nixtri xi ħaġa x'nixrob u kienu qegħdin jilagħbu l-poker. Ejja, jisa ma dujtej xuxin. Daura Dorella, asba zigarelle. Abza zigarella, xo tal-bellus, ċaċa ilu lill-arus. Għalli xtħabba li t-sijalini? Daura Dorella, asba zigarella, xo tal-bellus, ċaċa ilu. Tal-familja Filletti, rari kunu weħedhom, wieħed li spiss iħobb iżurhom huwa l-kappillan, speċjalment fejn l-ikel. Le, l-pressjoni ma tantx tinżillu kappillan. Naħseb iżjed reġina profettaru, imma għal skop jagħmel kappillan. Sissat ma ħarġet għal xiex daqshekk wiċċu tost, mhux ħanajdlek li mhijiex wiċċu tost il-kappillan. Imma ġejn episodji oħra l-qudiem li għal xini raġuni li l-kappillan dejjem jittallab minn għandik u minn għand l-oħra. Ek nieħu gost jiena nara l-parruċċjani kuntenti u b'saħħithom. Kun qed insemmu kappillan. Il-min issemmih lesti xtatih. Allora sa tatuni x'biċċa kejk milli għamiltin dodi. U mhux il-kappillan biss iżurhom b'mod regolari? Is-supretendent Leonard Ħulieni jaqbad u jidħol xi nifettillu. Is-supretendent li suppost assistent kummissarju. Għaxajna tajba kieku. Kemm antipatku. Antipatku fil-xejdulo ta' għax naħseb tifel sew ħafna. Antipatku, Leonard? Mux ovvijek antipatku. Leonard antipatku. Anka jena raħ antipatku, Leonard. Le, jena meta nara simpatiċi, nibda nejtak possibli, jena t-namellak il-karattru, kem jena antipatku. Nisa kejdu li fitri antipatku, għandhom raġun għax il-karattru u antipatku. Għana rawa, xawek għasi kelmaw, brodu. Jek Salvino ma jeflax mux brodu tajib għalih, titnamillek xaġa xtiekol salib. Irrit? Da zgull irrit. Uddum xa seqbad neħas ħazin bil-fjakkazza li għandi. U mu naħsedek sowa ta' menx jaqbad xi virus u nħox influenza ħabba Salvino. Għax għadet murawdex. U Martu Marija tajċ kem tieħu paċenzja bih. Il-karattru tiegħi ferm differenti minn dal qed nagħmel bħalissa, għax jiena meta jitilawli. Imma f'dar noqgħod kalma u nieħu paċenzja bih. Għax kollox li jgħidu u li tgħaddi tiegħu dejjem. Fis-sodda qiegħda għandha virus fl-istonku. Ejja. Ma allura fil-ċemplu huma. Safejna fi minn ikun sikki ċempel. Veru, ma bl-eliminazzjoni ħarġit li minn rasi. Trid nagħmilek toast. Le, tagħmilli xejn ħammont taħtilini. Anki uliedhom Denis u Karl jieħdu paċenzja b'missierhom? Adriana l-SMS u l-emails
mux l-emails bi forsi s-rispondijom mill-ewwel. SMS ovvjament ma tistax fuq il-ħin tax-xogħol. Però Denis tibat messaġġi, emails. Imnalla kienet siju Salf, veru li hija u missieri jgħidu kontrieħ u xi kultant anke jien. Imma siju Salf għandu qalbu tajba. Qalbu tajba ngħid. Kelli bżonn kelli tsiju ta' flus bħalu jien. Jekk bżonn kont nitarras. Ġan, biex titarras trid tkun qed toħroġ ma' xi ħadd. Min qaleb jien ma noħroġ. Naħseb qabel Karl kien jilgħab iżjed ma' Zio Salvu. U issa kontrih. Qed jisma' minn missieru u kull ma jgħidlu jisu qed isir koppja tiegħu. Kontu fortunati li ġejtu lura qawwijin u sħaħ, Karl. Itgħallem fid-dinja ma tista' tafda lil ħadd. Sewwa jagħmel missieri ma jifdel ħadd. Laqqas lilek. Ma jmissek xistħi. Itolbu skuża li Zio Salf. Min barra Leonard, għanna membru ieħor tal-korp tal-pulizija. Min jaf jidraxu wkoll li murant lini kuljum. Naħseb Full Moon. Għalkemm meta filmjajna ġurnata u dex kienet esperjenza u bir-rota motur niftakar, imma naħseb Full Moon kien episodju li ma nistax ninsih. Mawħat! Kollo sew, itla l-fuq, ħaffef. Polizija, nizzel basket malar. Ortu pisi borċ. Jasse. Rodi, kif ta' Anzi, zammet sissa. Ejja, sonib. Ejja. Issa namlek ftit brodu tazz. Aħjar nuhu paċenzja, floqat tistassi. Min ċempel Salf? Għajajtek għalek xin. Iwa, bella għar. Id-dini għet Għalek xin. Ma sejt nisimaw għat l-istorbju, jenu. Għafna drabi tajtek, għax kun qed tistenna l-okkazjoni biex kun tista' Joe Cassar jaħdem f'uffiċċju fejn jagħmlu l-accounts. Alan ilu kollega ta' Joe fuq ix-xogħol. Fl-opinjoni tiegħi l-iktar xena umoristika li kien hemm simpatiċi naħseb fil-fatt qiegħda fuq YouTube u għandha l-iktar hits mill-biċċiet li hemm kollha ta' meta fl-antik fis-serja meta konna bdejna hemm biċċa ta' Petra kienet ħassret minn mal-boyfriend tiġi fis-sakra titla' fuq il-mejda tibda tisfen jidħol Joe u s-sur Carlos insomma. La Azzurro, la ġallo u laqas Bianco xejn ma dal-faqa li għandi l-aħjar dejjem nisfnu. Maħħom jaħdem ukoll Ġanni, il-Purtinar. Da Ġanni donnu ma jieħu parir minn ħadd, ħlif minn missieru. Li jella ġel kbir, għax dejjem nimxi fuq il-passi tiegħu. Allura fatt li jgħid li jella ġel kbir. U raġel kbir ukoll. Missieri jgħid, fid-dar tikmanda l-mara u x-xewqa tar-raġel tiġi wara. Imma mussew, jien qatta xewqa tagħhom, fil-kastazzija magħhom żammejt. U laqgħet nitkellmu dwar ix-xogħol ta' Joe, ejja niftakru ftit. F'dawk in-nies li ħadmu miegħu fl-imoddi, bħalma Petra, Guido. Ajruplan. 63. Ajruplan bit minitri gwit. Njorant. Njorant, dik minitri fija u m'għandix taqsam. Din Lori. Jimmu xax tlift liktar li jiddispjaċini. Imma xint maħallek nix nilabu għal-flus. Kieku tajtu l-flus u lesta daqsek. Mela xirit? Jien nista nobsor. Jien ukoll imur ġurnata rtir maħħa. Intom hekk tixtiequ kieku? Tiftakruhom il-Massimo u Leslie. Ġifieri allura mhix farewell. Għax farewell jagħmluh meta xi ħadd ikun se jitlaq minn xi post, ikun se jsifer jew se jitlaq minn xogħol ngħidu aħna. Għamil sewa qed ngħid, farewell. Da jkun se jitlaq mid-dar tommu biex imur joqgħod x'imkien ieħor. U le ġan x'għandu x'jaqsam. U fuq kollox, is-Sur Kallus. ċabdet il-mara
Għada li Sur Carlos. Le, tajjeb, tajjeb. Tkellmu nix qabel oħra. Naħseb li kifet inġow. U teċ kem dew irredu ideja biex immur nilab magħhom? Personaġġ li ħasem f'kull episodju iżda qatt ma qal kelma huwa Sant'Antnin. Ħalli xallu xeba li Sant'Antnin ħajfittex jgħaddilu. U kif qatt nistgħu ninsew lil Buttons? Jien ma rridx inġibha lura ma il-papa insista li taraw għall-aħħar darba. Sejra għadwa? Katrin. Inti tkellimni iżjed? Għadda l-papa se joħodha biex itwa l-injections. X'twejju. Jitsejja Jason, ara. L-irġiel ma jġibux ruħhom hekk suppost. Illum fil-familja wkoll hemm pett jisimha Dejm. Tiftakru għal il-Lids? Lids kienet il-girlfriend ta' Jason. Millum il-qoddim nibdaw niġu flimkien. Veru? Jekk jew bekk issint għandek karozza u fil-għaxija nibdaw noħorġu flimkien ukoll. Inti kilt? Jien qatt nistennik u għandi ġuħ. Tismorni ku xi ħaġa mill-kantin? Le, mhux il-kantin. Għalkemm mhux fil-familja Kassar, ċerti nies ġejjin u sejrin f'did-dar. Ħu minn Charlie pereżempju. Karattru ta' Charlie min jgħidlu jittib ta' dirty old man li mhux miskin ta' diri. Iħobb minn nisa veru, Charlie iħobb ma' hekk, għax iħobb l-affarijiet sbieħ Charlie, iħobb il-ħajja sabiħa. Għandu naqra background ħadd ma jaf x'inhu għax kien jgħix Londra, imma insomma raġel sewa mbagħad. Ġejt għalih? Lisa, ma kontx naf, imma les tafx. Les minn xixċan. Xiex ġifieri minn xiex. Avolja ma kontx naf bik, ma les biex niġi hux. Inti żgur kafe kont qed tixrob għax ma nafx inti tħawwad. Mhux intet li ġejt għalija. Anki Dodi, spiss kien ikun fid-dar ta' familja Kassar? Jobba minn xkejkiet illum. Illum le. Dasgur. Għassieħbek ma jiflaħ, xellu għamil f'qalbek. X'għandu x'jaqsam? Kelli bżonn noħroġ u ma kellix ċans. Iva, kellek bżonn toħroġ. Ma Walter? Għax rawk ta' tmellislu iċċu? Immellislu iċċu? Ħid bis-serjetà? Waqt il-filming, mhux dejjem jiġi kollox sew mal-ewwel? Ta' tixtkossi? Dak is-sleeping policeman kien. Illum le. Nazgur. Forsi għax ma kienx ma' ġoġi. Ma ġoġi. She's thinking of jogging. She's not jogging. Daqqa. Forsi għax ma kienx ma ġoġi. Uncle Joe! Kollo sewzi. Issa najdlu, ħalli fidi. Le, ma xajt issa najdlu, xadu kif għalli biex ma najdlux. Għari, tajt. Mux intatlu li kont sejr id-dar għax kien hemm ommok edemmek diġà? Jew ħawattu xi naħra xorta waħda. Mbagħad jigwidana hu. Ma naħsibx. Neħħuh il-dam ix-xena. Sid darbit. Ejja, tlaqla kif hawn il-kwit. Indek taħseb Jason. Għax kien ikkonċent. U l-papa iktar ikollu raġun joħodha bik bigra jekk. Tela, bla klim u bla skilim. Bla skilim. Għaxin sventurazzi. Nsejt il-lajn. Kull biznis jitħantarin balla. Sorry. Għaxin sventurazzi. Xinkwiet, u jisrib għawnek waħed. Minar passi.
All right, Neċu fejt tikxef sninik. Ekxin. Tibdew ġejni wurdin. Sana billek tal-wurdin, aħjar ma t-ċejtu. Ma t-ċejtux bil-wurdin, vera nibza. Il-ġrajiet ta' simpatiċi ma jiġrux biss għand il-familja Kassar, jiġru anki għand il-familja Filletti. Salvu Filletti jiġi ħun Nanna Katrin. Kulħadd qisu kien mill-familja tan-naħa tiegħu iridu jiżżewwiġha. Barra huwa qatt ma rridu, Lenart ġifieri. Dejjem suspetta li l-fatt li ġi lura mill-Amerika da mimli flus, bil-fors li kien involut xi korruzzjoni, xi kriminalità, dal-affarijiet li qatt ma kien veru. Salvini huwa bniedem sempliċi ħafna, jħobb il-paċi, jevita l-inkwiet, jader lil kulħadd, jilqa' ġodaru nies li jtuħ mill-ar, bħal Lenart, bħal Kappillan, jieħu paċenzja b'oħħtu li wkoll dejjem għandha tendenza twaħħal fih ukoll, teqgħalgħu ċerti affarijiet. Żgur, issa saru jafu xi sarraf. Aw nara, fl-ewwel faċċata, bir-ritratt kollox. Il-laħwa kemm ġie tajjeb, ej. Ħanara. Veru kemm ritratt sabiħ, ej. Qisu ftehim mal-fotografu biex ikun lest joħodlu ritratt malli jaqbad il-ħallib. Sewwejt, tira liħint. Lieni wkoll tirrispettah lil salvu tagħha? Lieni waħal miegħi tista' tajt u kull fejn kun anke nagħti shows ta' affarijiet oħra jekk ma jgħidulix Lieni u fejn hu Salvinu ma jkunux huma l-udjenza li tieni gost wara kollox għax tinduna kemm hu popolari, simpatiċi u l-karattru tal-Lieni wkoll. Imma kienet tieħu gost kieku tħall tistaqsija kif qed tħossha. U mela jien tabib Lieni. Imbilli ma nsaqsija kif qed tħossha ħatfiq. Iva ma kienet tajt missier qed juh ħsiebi, irid jarani aħjar, u kienet tħoss aħjar. U insomma qasmarija ta' ma ħadix gost tarani. Ma taċ ħmerijiet daqs kemm timmissjak. Salvu Lieni għandhom lill-lantea. Naħseb jiena li baqgħu semmu lin-nies ukoll sa meta kelli l-ħarqa u sbiċċet niżlitli kont niżgħira. Dak naħseb l-unika episodju li kulħadd jibqa' jsemmili. Taf x'nagħmlu mela dawra Durella! Ejja dawra Durella! Simpatiċi, sitcom li bdiet fl-1999, eżattament f'Ottubru ta' dik is-sena. Illum
Tant snin wara, Simpatiċi għada sitcom popolari. Għalfej segwi simpatiċi. Għax l-għat għamatturi tajbin. U t-tini nidħol ta' program. Illi r-realtà tal-ħajja ta' kull-jum. Nistgħu maħal kollu u minn fudur sa' fil-għaxija. U għandek il-veru atturi bellezza. Program tal-familja, affarijiet li ġifiri li jiġru fil-familja, le? Għax nħobbu, beda mill-bidu bordiri dan u għaġobni ħafna u nibqa naraħ. Komedi ħelwa ħafna u tal-familja jien niftakar anke l-mamma qabel midet. Kontu żommu la kumpanija. Għax naraħ tal-familja, familja hekk, veru joġobni. Ismu miegħu umoristiku u isal ħajja reali u ta' ċertu familji. Għax jirrilassani, ma tiġ toqgħod taħseb iżommok relaxed u fih storja sabiħa. Għal-familja kollha u jieħdu pjaċir anke tfal jaraw u tgħaddi sija ta' kumpanija u għalina. Għax fih dejjem fih talima. Huwa programm għall-familja u dejjem xi episodji ġodda. Għax jogħġobni ħafna u jogħġob it-tfal ukoll u jħobbuh ħafna. Għax nħobb pjaċiru, nitħax erba' daħqieti kellek in-nervi tneħħuhomna. Daħqek u ekku fih storja. F'żesħin tgħid flaġija u ġurnata xogħol u hekk tgħid ħanet daħqa u xi ġurnata jibsa. U interessanti ħafna. U tal-familja, programm li jżomm il-familja. Għax jogħġobni u tar-relaxation, ġifieri noqgħod bil-qiegħda u nara. Qed mill-programmi komodiċi li għandna f'Malta u sabiħ ħafna, jogħġobna ħafna u dejjem naraw anke repetizzjoni, kull darba naraw. Programm ta' divertiment, programm tal-familja, u għandi t-tifla fissada, anzi. Programm adatta tal-familja, jiġifieri l-affarijiet li jiġru ta' kuljum u nieħdu pjaċir naraw u karattri simpatiċi, ovvja. Imma x'inhu s-sigriet ta' das-suċċess? Mela naħseb il-suċċess ta' simpatiċi huwa suċċess għaliex il-familja Maltija dejjem rat li il-familja simpatiċi jisa l-familja tagħhom. Il-fatt li jisu minn episodju ieħor ma jkomplix, isek ma se toqgħod tistenna minn ġimgħa l-ġimgħa x'ħajġri u hekk forsi missija xi ġimgħa il-ġimgħa ta' wara qed timmissja xi ħaġa. Simpatiċi insertajtu hemmhekk jew ta' fil-ġurnata tiegħu, rajt storja ta' 3 kwarti ħadd gost tara ma għadx taħseb fuqha. U divertej. Il-konċett ta' familja. Il-konċett ta' familja l-fatt li kull episodju n-nies dejjem jitqu dejjem storja differenti, mhijiex teleserial fej storja skompli moħra jew episodju jkompli ma ieħor ġifieri. Naħseb li n-nies dik li jridu xi ħaġa komika. Li jitratta fuq familja u din il-familja kulħadd seta' jassoċja ruħu magħha għax kulħadd jara jew lilu nnifsu jew xi membru minn tal-familja tiegħu, in-nanna speċjalment, kulħadd jassoċja jew jgħidlek isa n-nanna tiegħi. Huwa ħajja ta' familja isa normali, mhux isa normali Maltija, jiġifieri n-nies jassoċjaw dak li qed jiġri fil-familja ta' Kassar mal-familja tagħhom, man-nanna, mat-tzijiet, il-problemi tal-familja li jiġru minn żmien għal żmien. Huma notfa, m'hemmx esagerazzjoni, jista' jrom kulħadd, il-karattri huma ta' veru. Is-sigriet li wara simpatiċi jattak il-darba li naħseb huwa adattat għall-familja kollha barra minn hekk huwa tajjeb. Għażminiet tal-lum għall-passat u anke għall-futur. Huwa tip ta' serja li taraħ meta taraħ anke kjadu 10 snin minn fuq, suġġetti tiegħu huma validi. Fl-1999 l-affarijiet kienu differenti. Anki l-istess atturi kienu differenti, qed tarfuh lil dażżażugħ. Ruth, nista' nidħol? Le, mhux ħa nista' stenna ftit. Innibsa? Iva. Mela dieħel. Le, min għandek? Hemm x'inti libsa, dik mhux tal-mami. Iva, fwedni ma tgħidilx, u tenta għadixinix. Is-soħra x'għad inbittel. Wow, hekk inti xraqlek, isek kamtu. Itlaj barra ħallini. Issa ngħid il-mama. Etlek itlaqlek. Hemm x'għamil tiġġa pasta. Aħta se tagħmellek il-mama. Kollu tina fiha. Intal minna ngħidlek. Jason għamil, please, sa nagħmel. Tlaqt il-barra. Jason, sa nagħmel, please. Ġara rom, xejn ma nistudja u għandek bżonn il-Jason ħalli jgħidlu. Jason, mura l-oħtok, għara xi trid. Ma, aħta xi problema għandha Ruth. Ma nasdaq bad tagħmel. Ifi, naħseb illi bħal kull ġuvni ieħor li minn 17 sena ovvjament jimmatura.
Daw kienu differenzi, naħseb ma kienx hemm differenzi drastiċi, ġifieri però anke l-episodji fil-bidu kienu dejjem jaraw minn ħajaqbad, dejjem jisu troublemaker, dejjem jivvinta xi ħaġa, dejjem jagħmel affarijiet ta' tfal speċ ta'. U issa jisu xorta baqa' dak il-karattru ferriħi ċajtir li jħobb inigges, però mhux illi ħajjagħmel affarijiet u mbagħad forsi daqshekk goffi daqskemm kien jagħmel meta kien żgħir. Skużawni, mesna nwaħlu no parking sign qudiem il-bib. Tuħux għalih ta' dak iċ-ċajta. Ciao, ciao. Nanna mura raħħa tara kif veru jisu diġi ġam kefna fil-rix. Enzet, qotjow. Kiko li najda kiexlek lanqas fawissu ma jaqraw minn fuqu. Kisa, u kisa, ma niflaħx naglek aktar kisa, jek naqbdek taħt ideja ta' Ma jixtri rigal il-mara l-Mother's Day. U għajek dabdu tħalsu ta' Raġel bandera bajda. Missiri jgħid. Missiri jgħid? X'jgħid? Raġel bandera bajda. Għax importanti. Ħafna. Li teħx kam ħatta bi kbira meta Rachel kienet sa tiżżewweġ, u mbagħad meta Jason. Emmi Rachel jisimha? Fil-verità, ma jduna rut, simpatiċi. U xala lan ġew. Ifimni, aħna. ħad gerger ukoll ara fil-kaf ma nħu xejn. Ewwejja kemm toħu għalik. Se nieklu. Messju ġew. Għalleda ħabib tiegħi tħabbix rasa, jimxi. Għalek suġu. ġara, il-kelba jgmek. Anki jent bħadim laħħajja. Dora wkoll taħdem f'kumpanija tal-moda u magħha għandha lil Joyce. Jien l-iskript nistudjah bl-amment. Ifemna minn nofsija, nistudja, ma daqsek inħallih fuq il-mejda, kwaqt innaddaf, kultant inħares linja fejn insija. Ma dak kollu. Minni taf, sħajjitni prinċipessa, ekstmani ta' prinċipessa. Taf kem konti li ma nisfen. U x'enerġija għandu bil-kem sajt il-laħaq miegħu. U kif għat li inti taf, il-veru bniedem ferrieħi. Qed nieħu gost nisimak tgħidliek. Biss bħal matlek, tibnix kastelli fl-arja. Is-sit ta' din il-kumpanija huwa s-Sur Tonna. Roni kalm u s-Sur Tonna kalm ukoll, imma naħseb is-Sur Tonna li ktar li hu kalm. Kemm xi xogħol? Għadni kif weġibt it-telefon. Minn barra? Mill-ħanuttana tal-ħamrun. X'ried? ċemplet Grace, għax sabu xi handbag xi ħadd ħallih warajh. Jafu temunu? Għax ma ċemplu xisidu? Għax ma fitħuħ se jġibuħaw. ċojs, waħda di. Ġara, Sur Tonna. Jessek dik bomba. Anki Sunta taħdem hemm f'dal-uffiċċju? Mbagħad nikbru. U ngħidu min jaf x'sar minnhom u dawk li konna noħorġu magħhom. U intom hekk kontu ħatamlu, dik il-mara ħażina kienet se tlaqqat ma' wieħed minnhom. Id-dar tagħha bil-moħħbi messa tistħi messa ma jkollux naf. U waħda mill-akbar klijenti ta' dil-kumpanija hija Mrs. Asha. U jiena naħseb kull meta kif jisma' tidħol. Kif tgħidilhom bonġu. Taqabbiżilhom u jieħdu qata u jmorru jilestu l-kafe, naħseb aħjar jilestu kamomilla, ħaj jikkalmaw. Se jkun hemm daqqus fin? Mrs. Asha, ballu tal-karnival, mingħajr daqqus fin ma jkunx ballu tal-karnival, funeral ikun. Ta' żgur li se jkun hemm u nimmaġina se nieħdu pjaċir. Mela niġi ta'. Fimni x-xogħol tiegħi niltaqa' ma' ħafna nies, allura ikolli feedback minn għandhom, speċi inti dik ta' television illallux differenza jew hekk. Jgħidu li kemm inti differenti kemm tidor jaħxen jew ngħid ejja, ġifieri dar aħjar. Kemm aħna politi proset. Ma intu kol sejra l-ħasil tas-saqaj? Iva, ma nara biss. Kemm għandkom ħwejjeġ sbieħ. Għajdu issa li ma se nipprova. Iżda l-favorit tan-nisa f'dal-uffiċċju dejjem kien is-surgat. Jien niftakar, ma nistax ngħidlek episodju ġifieri konkret, imma jien niftakar ftit snin ilu fl-iskript ġifieri il-karattru tiegħi tas-surgat kien iħobb iż-żwiemel. U din kienet xi ħaġa inkredibbli ġifieri għax kull min tara fit-triq, speċi iż-żiemel kif inhu, iż-żiemel kif inhu. Jiena naħseb iktar minn episodju dawk l-iskript u dik is-sitwazzjoni iktar li niftakar ġifieri.
ngħidilha xejn. Kieku jinkont ngħidilha Ma kont ngħidilha xejn. Ħalletni ngħidilha. L-atturi jidru fuq it-television, iżda mingħajr in-nies li jkunu wara l-kameras, l-episodji ma jaslux f'darna. Ix-xogħol tad-direttur huwa xogħol li jikkordina prattikament il-xogħol finali. Ġifieri titlowel tagħmel blocking tal-atturi, ittihom il-mood tal-interpretation li hija importanti ħafna għaliex ħafna mill-atturi llum forsi ma jaqrawx l-iskript kollu jew inkella mhux għax ma jaqrawx, ikunu qraw imma forsi jkunu nesew il-mood li jkun hemm dik ix-xena peress li jkollna schedulings differenti. Hemm ħafna schedules imkissrin għedulhom aħna tifhimni ġifieri daqqa jmissek scene number 1 u mbagħad imissek scene number 10. Mela xem qabel scene number 10. Ma tihom dik il-mood li tkun qabel scene 10 pereżempju. Allora dik hija importanti ħafna li tagħmel ħafna homework qabel u tkun taf x'inhi x-xena. Barra minn hekk imbagħad nieħdu ħsieb il-shots. Ngħidu orajt għandna bżonn 3 shots, 4 shots, 5 shots. Mela, din is-sensiela żied xi ħaġa oħra li x'qed nikteb ukoll. Allura għandi l-scripts, ma meta jaslu l-scripts tal-kittiba l-oħra daw jitlu fil-computer biex ikunu jistgħu jitqasmu x-xeni, jsir il-filming, joħorġu x-schedules, nagħtu l-partituri lil kulħadd, jekk ikun hemm bżonn xi permessi għal xi filming f'locations oħra, ġibu permessi nsib il-locations, insomma, dak huwa ftit mill-ħafna xogħol li jkun hemm wara l-kwinti. Xogħol li f'Simpatiċi huwa li nħossib il-filming, nifilmja s-sensiela ta' Simpatiċi, l-episodju ħodha ġifieri waqt il-filming ta' Simpatiċi nkun il-kamera person fejn nkun qed nifilmja kif ukoll imbagħad wara nħossib li nagħmel l-editing kollu ta' fejn tidħol is-sensiela ta' Simpatiċi. Mela jien responsabbli mir-recording, mis-sound recording ta' Simpatiċi. Ix-xogħol tiegħi involvi normalment li nkun naf ix-xena u ieħor bejn waqt worx tinvolvi biex nkun naf minn se jitkellem biex nikkaverja il-dak id-dialog li jkun ħajsir bil-mic ġifieri u nirrekordja nżomm il-livell tajjeb għal-recording għal-ġol, kamera jew x'medium qed nużaw. Bażikament nieħu dak li jgħidulu locking. Fit-tape meta jkunu għaddejjin in-numri nieħu il-shots, il-numbers tax-shots. Ġifieri minn x'ħin jgħid action sa x'ħin jgħid cut. Biex bażikament meta jiġi għall-editing jisib iktar faċli u jien nimmarkaru dawk li huma tajbin peress li jkun hemm xi żbalji waqt il-filming u l-editor jisib iktar faċli biex jeditja xieħu it-tajbin biss mit-tape kollu biex ma jkollux ħafna taħwit. Jiena nagħmel continuity